Grazie li għazir tullu tkunu maħna, għawnek s-sotu nkunu f-program tal-MDA ma' Paulina Juice, jien illum ġejt mistieden biex nkunaw pala ġurnalist u fl-imkien miegħi il-President tal-Malta Developers Association, s-sur Kanza Kutkuti, ċertament għandu bżon f-traduzzjoni, grazzi tal-li edin maħna, dan huwa program li se xandar f-moment partikolari, moment partikolari fil-sens li nar il-ħadd kif nqumu fil-għodu. Pajizna jkollu Prim Ministru ġdid. Iżda li tkellmu dwar da forsi iktar tard fil-programm. Dik kienha din hija sena fejn ħafna dak li bl-Ingliż ngħidulhom unknowns f'dak li għandu x'għasu mal-industrija tagħkom. Mod speċjali mhux biss għax kien hemm ċert affarijiet li kienu se jiġru għax naturalment kien hemm affarijiet li forsi ma kinux se jimxu kif kien mistenni jew inkella kien hemm plateau ta' ċertu attività ekonomika. Iżda anke minħabba ċertu ċirkostanzi politiċi. X'inhi t-toma li għandkom bħalissa wara sena li kienet pjuttost kalma, tranquilla, problemi, kien hemm ċerti problemi marbutin mas-saħħa u s-sigurtà. Imma mbagħad kien hemm il-problema politika li immedjatament ikollha l-impatt fuq l-ekonomija, l-attività ekonomika tagħkom. Ara, tu bifer kif qed tajjeb inti żalf. Kenna sena fi 2019 li kienet mimlija sfidi kbar. Ħdimna ħafna, għamilna sajf ma waqafniex, inqalgħu ċertu problemi li inqalgħu fl-industrija, kien hemm tibdil fl-industrija li ridna nispjegawhom lill-membri tagħna. Nafu li l-industrija ma baqgħetx għaddejja bl-istess ritmu illi kienet għaddejja ftit ilu. Ġifieri kien hemm a natural slowdown illi konna qegħdin nistennewha, però barra minn dan kollu ġara li ġara u spiċċajna s-sena daqsxejn ma morra. Kien hemm daqsxejn ta' swit il-qalb, ġifieri fost l-investituri, fost il-membri tagħna u naħseb illi però dan il-break tal-Christmas serva biex wieħed joqgħod ftit lura u jaħseb. Jiena nemmen illi 2020 tista' tkun sena fej nieħdu l-opportunità minn dan kollu illi l-industrija jekk wieħed jagħtiha l-importanza li jixra ilha tkun tista' tkun organizzata iżjed illi l-investiment jerġa' jibda b'ritmu normali għall-aħħar ta' din is-sena għaliex xorta se nemmnu aħna li għandna sena. Illi sakemm nerġgħu niġu f'postna, it will take some time. Però hemm strateġija. Nafu x'irridu nagħmlu u se nkunu aħna stess li nimmotivaw il-membri tagħna biex jerġgħu lura għall-investimenti li kienu qegħdin jagħmlu malli ikollna il-kontroll tal-vapur. Ejja nduru ma qabel ma nduru fuq din is-sena 2020, nduru fuq 2019. U kien hemm żewġ temi partikolari laqtu l-industrija tal-iżvilupp. Kien hemm l-inċidenti marbutin ma' s-saħħa u s-sigurtà. Forsi tispjegali mhux kienet ir-reazzjoni tagħkom, x-reazzjoni tagħkom kulħadd jaf li ma kontux qed tgħidu wara kemm ħadna peċim dan l-inċidenti, imma x'ġara biex alla ħares qatt jerġa' jkollna dat tip ta' inċidenti. Kien hemm inċidenti li kienu koroħ li ċertament ixxukjaw il kulħadd. U t-tieni punt kienet naħseb il-sentiment minn grupp ta' mhux grupp żgħir, grupp imdaqqas li jiżdwar l-argumenti ambjentali. Ejja nduru fuq l-ewwel waħda, saħħa u sigurtà. X'kienu miżuri li jinbidlu li anka l-MDA qalet ara di għandna bżonn nallenjaw lilna nfusna fid-direzzjoni. X'kienet ir-reazzjoni tal-MDA għal dawn il-kwistjonijiet? Mela naħseb li aħna bħala association badna l-barri minn runu, għadna lill-gvern u kkoperajna mal-gvern biex ix-xogħol jaqaf temporanjament anke jekk kien hemm kost għoli ħafna fuq il-membri tagħna għal perjodu ta' żmien sakemm wieħed jistabbilixxi ir-rwol ta' kull plejer illi jaħdem fl-industrija, l-perit, l-inġinier, l-STO, illi daħal fil-liġi issa, għandek il-kontrattur, għandek il-developer, kulħadd għandu l-irwol tiegħu, ir-responsabbiltajiet tiegħu. Kien hemm d-gerfixa sħiħa
qabel maġraw daw l-inċidenti. Anzi, naħseb li nistanajt illi konna laki illi ma weġġaħat u ma metħat f'daw l-inċidenti, għax setaw ġew ħafnar. Però naħseb illi sar pass tajjeb, pozittiv, aħna ħdimna, ikkoperajna mal-gvern, kenna diskussjoniet mal-Kamra tal-Periti, ġifiri kenna dibattiti sħaħ mal-Kamra tal-Periti, fej argumentajna, fej binna, fej maqbinniex, fej issa fl-axħar ġi stabbilit li kull min jidħol fis-sit tal-kostruzzjoni għandu r-responsabilta tijaw u jaf xinuma. Taqbel maħħom, ma taqbiex maħħom, imma għedin hemm. Jiena naħseb illi il-fatt illi konna qegħdin naħdmu b'dak ir-ritmu maġel u b'nuqqas ta' riżorsi jekk inti għandek fejn naf jien ikollok ċirkostanzi illi l-perejt ma jkunx dejjem on-site. Kellek ċirkostanzi fejn il-kontrattur mhux dejjem kellu l-esperjenza, kellek ċirkostanzi fejn kulħadd sar żviluppatur. Allura dawn l-affarijiet iġibu magħhom daw il-problemi. Inti temmen li f'dal qasam. Għad fadal fine-tuning, ovvijament, hemm min se jgħid li hemm wis kontroll u hemm min se jgħid li m'hemmx biss jgħid kontrolli. Taħseb li jeħtieġ li jkun hemm sitwazzjoni fejn intom mhux biss tkunu f'dik is-sitwazzjoni li tiddeċidu intom, imma li jkun hemm dak il-bilanċ, jinstab il-bilanċ li jkun hemm l-interess ovvjament tal-industrija, ma fuq kollox l-interess ta' min ikun qed jaħdem fuq il-post. U min ikun qiegħed fil-viċinanza tal-post, mhux hekk? Jiena konvint illi hemm ħafna x'tirranġa għaddana dubidu. Jiena konvint ukoll illi hawn ħafna nies esperti kemm periti u kemm żviluppaturi u kontratturi illi jafu xogħolhom sew, anzi kapaċi jgħalmu lill-konsulenti tagħhom daqshekk kemm huma professional f'xogħolhom, u għandek oħrajn illi għadhom mhumiex aġġornati ma' żminijiet tal-lum. Dan għamet palmeta toħroċ fit-triq u tara kull min jisuq fil-karozza. Regoli edinem mal kulħadd. Imma u jisuq bla doċ, għaw min jirriska, għaw min jagħmel U-turn f'nofs main road, u għaw min jisuq bil-karozza. Inkun korrett li ngħid li minħabba daw l-inċidenti, ir-responsabilità tal-nies professjonisti, tal-nies responsabbli kibret, fis-sens kien hemm qisu l-atteġġjament. Li jisu ħatfu responsabli, kulħadd responsabli. Taqbel 100%? Taqbel 100%. Jiena naħseb illum ġie identifikat, ħażin ġie identifikat issa, ir-rwol ta' kulħadd u responsabilitajiet ta' kulħadd. Per eżempju, qabel kellna bennejja jaqbdu jiffirmaw biex il-commencement notice. Anke jekk ma jersaqx l-hemm, illum il-bennejja m'għadhomx jagħmlu għadi għax qed jindunaw x'biċċaw ġieħ ta' ras fiha. Għala xi inċident, palman għala, ġifri iwa kien hemm lakuna illi dina naħseb illi ġiet indirizzata u l-MDA naħseb li kienet strumentali ħafna, ħdimna ħafna, volontarju biex. Mela ċertament jekk kien hemm sitwazzjoni fej ċertament ma kontx imdellek bil-fwieħa iżda mdellek b'affarijiet oħra, kienet il-kritika fil-konfront tal-ambjent. U ċertament. Ma tistax tgħid li di kienet sitwazzjoni li kienet rispetta għal tgħid ejja ngħidu aħna l-lokalità ta' taslima kien hemm sentiment nazzjonali. Across the board. Issa ovvjament inti naħseb tirrispondi u tgħid għal ħares nieqfu għax jekk nieqfu il-pajjiż jieqaf magħna. X'kienet ir-reazzjoni, imma x'inhu s-sentiment issa tal-membri tagħkom? Għal fatt li hemm is-sentiment li ejja nitkellmu ċara, hemm is-sentiment li intom m'intomx nies serji, li intom nies li ma tagħtux każ lil ħadd, li intom interessati biss fil-profitti. Inti dit tip ta' kritika ħarxa, ovvjament hemm l-effett fuq l-ambjent, dir kritika ħarxa. Inti għandek ovvjament tela mhux ħażin. Kif tindirizza dawn il-perċezzjonijiet li huma perċezzjonijiet ovvjament li kulħadd jitfa' kollox f'keffa waħda. Jiena nisma' ħafna kritika. Ta' nies li ikunu rrabjati fil-konfront tal-kontratturi, tal-iżviluppaturi, tal-avukati, għaw min jgħidlek isma l-avukati ħalleli, mhux veru, ħafna avukati li għamlu xogħol tajjeb. Hemm min jgħidlek l-qassisin kollha pedofli, mhux veru, ħafna mill-qassisin qed jagħmlu missjoni tajba ħafna. Jiġifieri n-nies jiġġeneralizzaw. Dik hija xi ħaġa li jkollok tgħix biha bħala bniedem li qed nirrappreżenta l-industrija, però. Il-fatti mhumiex hekk, il-fatti aħna il-membri tiegħi ibatu il-konsegwenzi
ta' deċiżjoni ħżiena mill-awtoritajiet. Inti għandek il-planning authority li tippjana kif u komet tista' tibni u fejn tista' tibni. Għandek il-Building Regulations Authority li kienet Building Regulations Office illi jekk xi ħadd għandu complaint għandu fejn iċempel u l-offiċċju tal-Building Regulations jieħu l-passi meħtieġa. Jiġifieri jekk indaħlu d-disċiplina, jiġifieri jekk mhux jien qed indaħħal id-disċiplina, jien nista' nikkontribwixxi biex tidħol id-disċiplina u dejjem aħna konna kontribwixxejna biex tidħol id-disċiplina anke fil-konfront tal-ambjent. Aħna aħna konna from day one, Xavier, l-ewwel statement li għamlet l-MDA illi aħna ma xtaqniex li tikber iktar art għall-iżvilupp. Jekk naraw malli tela dal-gvern fit 2013, bata flow ta' submissions mingħand in-nies komuni biex idaħħlu l-artijiet tagħhom fl-iskema tal-bini. Eluf hemm ta' xewqat li daħlu l-artijiet fl-iskema tal-bini, aħna l-MDA oġġezzjonajna bil-kbir. Għadna l-fejn ħanbqgħu niftħu. Din nara kampanja li għandna ħannaqruha. Għandna biżejjed fejn ibnu. Issa, il-planning, il-forward planning, jiena mhux l-ewwel darba li kkritikajt kemm dal-gvern u kemm il-gvern li ieħor li fuq forward planning m'aħna nagħmlu xejn, anzi qed inħallu ċertu lokalitajiet żbieħ tradizzjonali jirvinawhom, però ma jkunx qed jirvinhom sit il-proprjetà jew l-iżviluppatur huwa l-planning illi trid tieħu l-miżuri meħtieġa biex nibżgħu għall-ambjent. Ħana ħammuru għall-break qasir, imma kif nirritornaw, nistaqsik ovvjament fil-qosor għax nixtieq nitkellem ukoll dwar affarijiet oħra, nistaqsik fuq il-kwistjoni tal-planning. Għax waħda mill-argumenti li ssir hija jekk jiena ovvjament xi ħadd tani il-permezz li niżviluppa ħammur għall-estremità. Wiet. X'nagħmel noqgħod lura ma. Imma niġu għal dal-punt li ovvjament ix-xafra fuq miż-żewġ li ħadd ninħarsu liha. Jibqgħu magħna nfakkarkom li qed taraw programm fejn jiena qed nintervista Alessandro Kitkuti bħala ġurnalist fil-programm tal-MDA, jibqgħu magħna wara break qasir ta' reklamar. Nfakkarkom li taraw programm tal-MDA jiena Xavier Balzan bħala ġurnalist illum qed nintervista l-Sandro Kitkuti f'programm imtello stess mill-MDA fejn nistaqsih mistoqsijiet dwar kif qed iħarsu kif ħarisna ftit lejl 2019 u tinħarsu lejl din is-sena. Konna nitkellmu Sandro dwar ovvjament il-liġijiet, ma konniex nitkellmu dwar il-liġijiet tal-ippjanar. Iżda ċertament palma semmejt int il-kwistjoni hija inti għandek qafas u timxi ma dan il-qafas. Ovvjament. Issa kif dal-qafas jiġi organizzat, jiġi propost, jiġi strutturat. Għandi nifhem is-sentiment bħalissa huwa ejja nsibu dan il-bilanċ. Ekku. Inta ssib li l-membri tiegħek, il-membri tal-MDA huma għandhom l-anima li jaċċettaw li jsir ikun hemm dan il-bilanċ jew taħseb li hemm riluttanza li ma jinstabx dan il-bilanċ. Naħseb aħna l-iktar association li l-membri tagħna għandha fiduċja fit-tim tagħna elett mill-membri tagħna stess. Jiena d-deċiżjonijiet flimkien ma' sħabi tal-Kunsill dejjem ħadnihom fl-interess nazzjonali u hekk jaqbel lill-membri tagħna. Aħna x'jiswa billi jkollok l-investiment jekk ma jkollokx ambjent tajjeb. Aħna ninkwetaw. Iktar u iktar kif qed jitilgħu l-prezzijiet. Iktar u iktar kemm trid xogħol, kemm trid homework biex tagħmel proġett. Dan mhux taqbatu tagħmel proġett u f'sitt xhur sena tagħmlu forsi kif kienu jibnu qabel. Illum trid snin tlesti l-istudju, taddi mill-kuruturi kollha tal-burokrasija, għandek ix-xogħol, għandek l-ispejjeż kollox miljuni. Jiġifieri min qed jinvesti għalih innifsu. Jekk ma jkollokx ambjent b'saħħtu f'din naqra ta' Malta ċkejkna, aħna stess imbagħtu. Għandek l-impressjoni li xi kultant anke membri tiegħek ovvjament ma tistax twaħħal fik innifsej u twaħħal f'xi persona partikolari, għandek li anke ċertu investiment jista' jkun żbaljat. Ħanati eżempju li jista' jkun li mhux l-eżempju tajjeb. Xi ħadd li jiddeċiedi pereżempju li jibni għall-argument appartamenti f'ċert inħawi. Meta dan l-inħawi hemm glatt. Sewa. Jista' jkun li anka
intom lilin mill-policy statements, lilin mill-direzzjoni politika, politika u ta' small p, mux u ta' capital P, direzzjoni ta' kif għandi ta' tu kol parir li tgħid wara, palissa aħna f'dal pajjiż għandna bżonn, għandna nagħti eżempju ieħor, iktar showrooms. Palissa għandna bżonn ninvestu fir-renovazzjoni ta' djar antiki, ta' parking spaces, qed nivvinta palissa, qed nivvinta kompletament. Hemm bżonn li ninvestu f'dat-tip ta' pereżempju jinnaf steel structures. Qed nivvinta. Jew retrofitting. Eżattament. Iġifieri jista' jkun li intom għandkom il-bżonn is-saltieġa li tinvestu f'ċertu riċerka ekonomika li intom tgħidu l-membri tagħkom ara. Għal xej se ninvestu f'dik id-direzzjoni, għax se nfallu, jew se mmorru żmerċ. Aħna ħdimna u kellna suċċess għal ġibna riżultati. Fejtajna proposti lil dan il-gvern u laqgħhom bideh miftuħa beraħ. Biex ninċentivaw żvilupp jew riġenerazzjoni fil-Belt Valletta. Il-Belt Valletta iktar 10 snin ilu u tarallum għas tarafa. L-investiment li sar fil-Belt Valletta inkredibbli. U xi ġmiel ta' proġetti saru. Għandek ċertu rħula. Aħna għandna. U proġetti riskjużi u koll, ikon għana meħtiġi. Kien hemm min nefaq flejjeż kbar u ritorn tiegħu mhux se jseħħ minnhom għalada. Ekku. Għalhekk jiena kieku politikament nagħti inċentivi għal min jinvesti fit-tul milli min qed jispekola. Mhux għax kontra l-spekulazzjoni, l-spekulazzjoni dejjem issir f'kollox. Però ninċentiva long term investment. Il-politri tkun intelligenti biżejjed biex mingħajr ma joqgħod jaqla ħafna kwistjonijiet mas-sidin tal-proprjetà, jagħti direct incentives palma minna f'Għawdex pereżempju, aħna Għawdex kien kajman il-beħħ ħafna. Kulħadd igergira x'Għawdex mhux qed jixtru, irnexxiena nikkonvinċu l-gvern biex flok it-taxxa, flok il-bolla, taxxa tal-bolla, minn 5% ġiet 2%. U Għawdex beda jieħu wkoll. Ġifieri beda jieħu boost tajba. Għamilna wkoll proponejna u ntlaw proposti fil-UCAs, fil-Village Course, għal min qiegħed jagħmel retrofitting fil-villaġġi u fl-irħula tagħna. Ġifieri aħna naqblu miegħek perfettament. Kif ħadd ikkonvinċi l-politiku u kif ħadd ikkonvinċi tal-finanzi. Kif tlaqqa l-kulħadd flex mhux faċli, trid ix-xogħol u trid il- perseveranza biex inti tibqa' tikkonvinċi. Faddilna 6 minuti, nixxi niddek l-aħħar 6 minuti għal-sitwazzjoni tal-lum. Dal-programm li se jgħix għandar il-ġimgħa, għada se jkun hemm għada fil-għaxija jista' jkun anke l-ħadd filgħodu, inkunu nafu min se jkun il-Prim Ministru l-ġdid. U dan huwa pajjiż kejken fej deċiżjoni bħal di min se jkun il-Prim Ministru ikollha riflessjoni fuq xi ġri f'pajjiżna. Ekku. Jiġri jekk bniedem iħobb iħares lejn it-tramuntana minn flok nofsinhar, diġà tagħmel differenza. U f'dan dibattitu ta' min se jkun il-mexxej tal-Partit Laburista u eventwalment, mhux eventwalment, immedjatament il-Prim Ministru, kien hemm diskussjoni dwar l-iżvilupp. Kien hemm interessanti, kulħadd beda jitkellem fuq l-ambjent u l-iżvilupp. Tikkummenta fuq dak kollu, x'tikkummenta dejqitek, inkwetatek, interessatek, x'tikkummenta fuq dak kollu? Jiena konvint li jekk il-gvern, jiġifieri jekk il-Prim Ministru l-ġdid, irid li jsaħħaħ il-welfare state u l-benefiċċji soċjali, bil-fors irid jibżgħa l-industrija tal-bini. Aħna jekk tagħtas l-industrija tal-bini, serraħ rasek li kulħadd jaqbdu d-deni f'dal-pajjiż, ma jfissirx li jaħx inti. Tibża l-industrija tal-bini, jiġifieri tiġi titmejjel mill-ambjent. Għaw, aħna laqgħa li rridu kif ħanżewġu li qatt m'għamilna f'dal-pajjiż għax il-pendlu imur jew l-hemm, jew law, jew nejja, jew maħruqa, m'għandniex it-triq għan-nofs. M'hemmx gris, m'hemmx is-sitwa abjad. Hemm bżonn għax ifim eżatt. Hemm is-sitwa abjad iddejt. Hemm is-sitwa abjad, bejn l-abjad u l-iswed hemm spettrum ta' kuluri, inti trid tajt, ħansib il-bilanċ. Kif ħanżewweġ l-ambjent biex l-industrija tal-bini tibqa' għaddejja b'ritmu tajjeb ħafna. U dan jista' jsir. Minti għandek issa ovvjament qed nifhmek. Għandek il-pols ukoll tal-industrija llum wara lasil ikoll. Il-membri tiegħek li mhumiex ftit u l-membri tiegħek li huma
tħobbhom jew tobodhom, taqbel magħhom ma taqbilx magħhom il-mutur tal-ekonomija wkoll. Temmen li għandhom ċertu inkwiet, ċertu da trepidazzjoni dwar se jiġri? Hemm min jgħat l-istra ċans minn investitur u ħadem bil-għal u qed jistenna l-opportunità ġdida. U hemm oħrajn l-inkwetati jekk ix-xogħol jieħu daqqa l-isfel. Mhux kulħadd sal fles tal-maltemp. Kien hemm kritika anke fit-toro dwar ir-rabta bejn in-negozju u l-politika. U passoltu dawn pajjiż fejn kulħadd jintefa' ġol istess offa. Eżatt. X'tikkumenta? Jiena naħseb il-Prim Ministru irid jimxi ekonomikament żgur fuq il-passi tal-Prim Ministru Joseph Muscat, illi kellu qrib tiegħu l-udit tan-negozjant. Ifimni, jeżistu l-kolpi kostitwiti, jeżistu l-NGOs bħalna, għalhekk jeżistu l-associations. Il-ħsara hi meta l-politiku jitkellem ma' nies individwali għal-proġetti tagħhom personali. Meta jkun qed jitkellem ma' body, inkunu qegħdin nitkellmu fuq policies. U policies tiġi dejjem ikkonsultata pubblikament. Ma ejja nitfa ġebla fuq saqajja, fuq saqajk. Sewa. Id-dritt li xi ħadd imur iħabbat il-bib ta' politiku. Ġifieri jiena mmur inħabbat il-bib ta' politiku. Sewa. U ngħidu ħanejlek, ara jiena għandi problema, għandi naf għandi fil-familja minn għandu bżonn da. Jiena għandi it-triq tiegħi ila ma s-triq. U kien hemm min jgħid ara jiena għandi proġett ilu fuq l-iskaffa 10 snin ħadd ta' każi. Sewa. Dan id-dritt huwa dritt fundamentali, ġifieri da Alla ħares inneħħu dal-formamentis mid-demokrazija, għax id-demokrazija hija fija nifisha il-politiku jitkellem man-nies. Il-problema ħan poġġilek dan il-mod u naġġel għax jiskaldilna ħin. Il-problema hija meta l-politiku jixxaħħam, jinxtara, jiffavorixxi xi ħadd minn fuq ħadd ieħor minħabba raġunijiet fiskali, mhux hekk? Mela, li tixxaħħam, korruzzjoni, abbuż ta' poter, dawn kollha ingredjenti li għamlu ħsara lill-pajjiż u l-industrija u lil kulħadd. Aħna dejjem sħana bħal MDA. A level playing field, ġifri from day one diġi lidna liha, aħna meta xi ħadd jiġi għax avolat u tilqala kontroversja, inkun qegħdin imbagħtu l-koll flimkien. Jiena naħseb illi għandu jisma' l-politiku l-individwu mela le, imma naħseb hemm l-awtoritajiet illi jridu jkunu jiffunzjonaw sew. Bnies kapaċissimi, bnies imħallsin sew, ħalli jindirizzaw il-problemi illi kull individwu jsib. Bħal ma tkellem tajjeb dal-aħħar il-Ministru Owen Bonnici fuq il-ġustizzja u fuq il-pulizija. Hemm il-pulizija kinti għandek investigazzjoni għal pulizija illi trid tagħmel xogħla, mhux il-politiku u l-istess l-awtoritajiet fejn tidħol l-industrija tal-bidu tal-. Fażilna l-tarment 30 sekonda, x'inhi kieku kellek tgħid ikollok il-possibilità li tħares il-qoddim, x'taħseb li se tara se naraw f'2020 mill-perspettiva tal-ekonomija tal-industrija tagħkom. Mela jiena naħseb jekk ikollna Prim Ministru illi jkun qiegħed jisma' lil kulħadd u li jifhem kemm importanti l-industrija tal-bini ukoll l-industrija tat-turiżmu illi huma żewġ pilastri ewlenin f'pajjiżna imorru flimkien fl-opinjoni tiegħi, jiena naħseb illi jekk aħna flimkien nerġgħu ndaħlu dak is-sentiment li tkellim fuq int il-feel good factor u jerġa' jibda tikber l-ekonomija kif kienet qed tikber qabel anke b'naqar inqas, ma jimportax. Però l-importanti li l-ġid li joħroġ mill-growth jiġi distributed aħjar. Jiena dak li nixtieq nara illi jinfirex b'mod iktar anke fejn tidħol il-faxxa t'isfel fis-soċjetà. Jiena naħseb illum wasal żmien illi nistgħu niftehmu kulħadd illi jekk bniedem m'għandux imqar 1000 euro fix-xahar ma jistax jgħix familja bit-tfal b'mod deċenti, u allura dak aħna li rridu naraw illi kulħadd ikun qiegħed komdu bl-ekonomija kif hija tiela. Sal Gerkuti, ningrazzjak, President Malta Development Association, ringrazzja lilkom li kontu magħna, dejjem ebqgħu magħna fuq dan il-programm, is-soltu jkun hawn Paulin Agius, terġa' tkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla, jien ovvjament ħadd il-briga li niġiegħu u nintervista lil Sandro Gerkuti. Grazie tal-li kontu maħna.